Mal-500 pazjent diġà gawdew mill-avvanzi li qegħdin isiru fil-kura personalizzata ta' kirurġija vaskulari fl-Isptar Mater Dei. Dan ħareġ waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għas-Saħħa Ġewett Nabela fejn ingħatat informazzjoni dwar ix-xogħol li għaddej f'dan il-qasam. Fil-fatt bl-investiment li sar dawk li jbatu mill-kundizzjoni ta' aortic aneurysm llum il-ġurnata l-intervent isir b'qasma żgħira fil-koxxa minn fejn tiddaħħal molla fuq il-post affettwat u li tellimina r-riskju li tinfaqa l-arterja bil-konsegwenza li persuna tkun fil-periklu li titlef ħajjitha. Qabel intervent simili kien ikun kostret li jsir billi tinfetaħ iż-żaq u tinbidel l-arterja bil-konsegwenzi hawnhekk ikunu ħafna iktar serji. Fil-fatt qabel persuna li tagħmel dan l-intervent kien ikollha tagħmel żmien sostanzjali fl-isptar saħansitra fl-ITU iżda llum il-ġurnata din tagħmel bissa massimu ta' 48 siegħa fl-isptar biex imbagħad tkun tista' tkompli bħajjitha b'mod normali. Fil-konferenza tal-aħbarijiet ġiet elenkata wkoll l-importanza tal-kura preventiva b'mod partikolari f'dawn il-każi fejn l-irġiel li jkunu għalqu 65 sena jkunu mistiedna l-screening li qiegħed isir biex jagħmlu dan u jattendu. Dan is-servizz ta' screening jarraf lil persuna jekk tbatix minn din il-kundizzjoni u jekk dan ikun il-każ imbagħad tiġi gwidata dwar l-aħjar triq li għandha tittieħed. Aħna dik it-tip ta' kura nixtiequ nafsu fuq għax nafu li meta ninvestu f'kura preventiva ħankunu nifrankaw ħafna aktar f'kura trattament ta' mart serju fil-fażi li ma tkunx bikrija u ovvjament l-outcomes, ir-riżultati għal-pazjent u ovvjament dawk qrib tal-pazjent huma ħafna u ħafna ħjar. Ġifieri iva, aħna ħankomplu ninvestu bisħieħ fil-kura preventiva.